Esperjenza pożittiva din kienet l-ewwel reazzjoni tal-Viċi Prim Ministru Tonio Borg fuq Net Television b'kollegament bis-satellita minn Brussell wara smigħ tiegħu quddiem il-Parlament Ewropew. Il-kummenti li smajt huma pożittivi, però bħal dak l-istudent li jkun għata l-eżami u tal-karta issa jistenna l-karta tiegħu tiġi eżaminata. Il-wirja eċċellenti tal-Kummissarju nominat Malti kienet infaħra minn kulħadd u kollox jindika li Tonio Borg se jkun qed jgħaddi mit-test meta l-Parlament Ewropew kollu jivvota fil-plenarja f'xi ġurnata l-ġimgħa d-dieħla. Id-deċiżjoni dwar id-data eżatta kif ukoll ir-rakkomandazzjoni finali tingħata il-ħamis wara li jiltaqgħu l-kapijiet tal-gruppi politiċi kollha rappreżentati fil-Parlament Ewropew. Madankollu mal-ewwel daqqatajn jidher il-koordinaturi tal-Partit Popolari Ewropew, is-Soċjalisti u l-Konservattivi taw l-appoġġ tagħhom lil Tonio Borg waqt il-laqgħa evalwazzjoni li saret eżatt wara smigħ. Anki jekk is-Soċjalisti fi sqarrija uffiċjali minkejja li qalu li Tonio Borg kien preparat, iddikjaraw li se jitolbu aktar kjarifiki minn għandu brabta ma' dikjarazzjonijiet kontroversjali li jagħmel fejn jitlu drittijiet tan-nisa u tal-LGBT. Għalhekk is-Soċjalisti li huma t-tieni l-akbar grupp fil-Parlament Ewropew ma ħadux pożizzjoni uffiċjali għalissa. Minnaħa l-oħra kif kien mistenni, il-gruppi tal-ħodor, il-liberali u l-grupp tax-Xelluk Ewropew kif ukoll l-eks komunisti sissa żammew pożizzjoni negattiva kontra n-nomina tiegħu. Il-grupp tal-liberali wkoll ħareġ sqarrija uffiċjali u ddikjar li mhux se jappoġġja n-nomina ta' Tonio Borg minkejja li jirrikonoxxi li ta' wirja tajba u m'għandux dubju li hu kompetenti u kapaċi. Skont l-ALDE, Tonio Borg għandu veduti personali li mhumiex kompatibbli mal-portafolli se jkollu. Anke l-ħodor qalu li mhux se jivvutaw favorih għall-istess raġunijiet. Anke dawk li mexxew ismieħ fi semmi 3 kumitati intervistaw iddikjaraw li Tonio Borg mar tajjeb ħafna. Biċ-ċermen tal-aktar kumitat importanti, is-Soċjalist Mattias Grote, jgħid li Borg kien brillanti u m'hemm l-ebda raġuni għalfejn m'għandux ikun approvat. Intant propju ftit sigħat biss qabel ismieħ ta' Tonio Borg Rocco Buttiglione li fl-2004 kien kostrett jirtira wara li kien nominat mill-Gvern Taljan għall-ewwel Kummissjoni Barroso kien intervistat mill-ġurnal Kattoliku L'Avvenire. Buttiglione sostna li jekk ikun hemm kontestazzjoni kontra Tonio Borg dan ikun tentattiv biex tiġi maħnuq għall-libertà tal-kuxjenza bistoqsijiet barra mill-kuntest. Dan għaliex m'hemmx konflitt sostna Buttiglione bejn il-femijiet ta' Tonio Borg u l-portafoll li għalih qed ikun eżaminat. U l-gazzetti lokali kienu kważi unanimi fil-fema tagħhom li l-wirja ta' Tonio Borg fil-Parlament Ewropew kienet waħda pożittiva. Il-Nazzjon tirrapporta l-ewwel reazzjonijiet ta' Tonio Borg wara smigħ fil-paġna ta' quddiem bit-titlu "Irrappreżentajt lil Malta bl-aħjar mod possibbli" filwaqt li tirrapporta dwar is-smigħ innifsu fil-paġni ta' ġewwa. Tonio Borg likely to be approved after strong performance u Tonio Borg is likely to pass test kienu t-titli ta' The Times fil-faċċata u fil-paġni ta' ġewwa. The Times ħadet ukoll reazzjonijiet ta' numru ta' MEPs li kienu preżenti waqt is-smigħ. Borg impresses MEPs with confident performance tajt il-Gazzetta Malta Today b'rapport fuq 2 paġni filwaqt li The Malta Independent irrapporta dwar is-smigħ f'artiklu fuq il-paġni ta' ġewwa bit-titlu "Borg stresses European commitment in EP hearing". Rapport li kontrasta mal-linja ġenerali meħuda mill-ġurnali l-oħrajn, l-Orizzont irrapporta smigħ fil-paġna ta' wara b'artiklu b'titlu li rnexxielu jkun negattiv u pożittiv fl-istess ħin, vag u evasiv imma konvinċenti.